Recemos este mes. Nitolbu dan ix-xahar għal ħaddiema fil-qasam tas-saħħa. La pandemia Il-pandemija wrietna l-għotja u l-ġenerożità tal-ħaddiema li jikkuraw is-saħħa, tal-voluntiera, tal-personal ta' appoġġ, tal-qassisin u tar-reliġjużi irġiel u nisa. Iżda wkoll il-pandemija fetħitilna għajnejna għal fatt li mhux kulħadd għandu aċċess għal sistema tajba tas-saħħa pubblika. los países más pobres Il-pajjiżi l-aktar fqar, il-pajjiżi l-aktar vulnerabbli, ma jistgħux joffru trattamenti neċessarji għal mart bla qatt li jkomplu jsofru. Spiss dan jiġri minħabba ġestjoni inadekwata tar-riżorsi u n-nuqqas ta' impenn serju politiku. Por eso quiero pedir Għalhekk, nitlob lill-gvernijiet tal-pajjiżi tad-dinja kollha biex ma jinsewx li l-kura tajba tas-saħħa aċċessibbli għal kulħadd hija priorità. quiero recordar que Immejjew niftakru wkoll li l-qasam tas-saħħa mhuwiex biss organizzazzjoni, jiddependi minn irġiel u nisa li jiddedikaw ħajjithom biex jieħdu ħsieb tas-saħħa ta' oħrajn u li taw ħajjithom tul il-pandemija biex jgħinu lil ħafna morda jirkupraw. enfermos. Recemos Nitolbu għal ħaddiema li jieħdu ħsieb il-morda u l-anzjani fil-pajjiżi l-aktar fqar biex isibu l-għajnuna meħtieġa mill-gvernijiet u l-komunitajiet lokali. comunidades locales.